Kera tara li l-ibnek jinħall bil-mod il-mod. Ek li snet Carmen, Bjorn Formosa, iż-żagħżugħ li sera l-qlub ta' ħafna l-kuraġġ li qed juri biex jikkombatti l-amyotrophic lateral sclerosis, magħrufa bħala ALS. L-omm qalb maqsuma qalet li l-marda dieħla fil-fond u qed taffettwa s-sistema taċ-ċelloli fin-nervituri tal-moħħ u x-xewka tad-dar. L-ALS ma tħallix lin-newroni jibgħatu messaġġi lill-muskoli sakemm dawn jaslu biex imutu u jwaslu għal stat ta' paraliżi. Kuljum għal din l-omm huwa sfida, għax sakemm tersaq lejh tittama falla li ma jkunx tilef iżjed abiltajiet. Fejn tobsol li tarġa ta' 2 cm, 3 cm ma jistax jitlaħħa Bjorn, irrid nollilu saqajhek biex jidħol għat-tarġa daqshekk tibda jgħid possibbli. Bajru ma jistax iżomma f'idejh. Tixju jekk għandu bżonn jiblow jamnieħru ma jistax jagħmilha. Inti laqas biss jaddulek minn moħħok dawn l-affarijiet taraħ bil-qiegħda, taraħ tifel sabiħ mhux għax it-tifel tiegħi, mimli saħħa tgħid possibbli dan it-tifel ma jista' jagħmel xejn, possibbli xejn meta ngħidlek xejn. Carmen tgħidilna li qiegħda hemm għalih u li huwa ta' sodisfazzjon għalija li qed tipprova tagħtih dak kollu illi ma jistax jagħmelu. Meta hu qal li ma jiena ħammut, għatlu jiena Bjorn, mhux ħanitilqek qatt, għatlu inti taf li jien mhux ħanitilqek. Tammira lil-bina għaliex minkejja li m'hemmx tama li jfiq minn din il-marda qiegħed jagħmel minn kollox biex iqajjem kuxjenza u jinġabru fondi bilan li jkun hawn kura għal dawk li għandhom l-ALS. Jiena li nara lil Bjorn għal-umenu kuntent. Ma ngħidlekx kuntent iżjed milli qabel kien marit minn meta kien b'saħħtu. Issa hu qisu iktar qed jaraf kemm l-affarijiet ta' madwaru li ma jiswew xejn u l-familja u l-ħbieb u l-imħabba kemm huma prezzjużi iktar mill-ġob li kellu mill-flus li kien jaqla. Il-marda li għandu Bjorn hija rari u taffettwa persuna tinqas minn 30 sena minn kull miljun ruħ. F'pajjiżna hawn madwar 15-il pazjent b'din il-marda.